Il-ħamis li ġej se tibda l-inkjesta pubblika dwar il-każ traġiku ta' żagħżugħ Gian Paul Sofija u mistennija ddum 5 xhur għalkemm tista' tintalab estensjoni. Iż-żagħżugħ tilef ħajtu f'Diċembru li għadda waqt li kien fuq il-post tax-xogħol hekk kif fi ftit minuti iġġarfet binnija f'Kordin. Konsegwenza li ħalliet żagħżugħ ta' 20 sena mirdum qalb it-terrapen filwaqt li 5 persuni oħra spiċċaw midruba serjament u qattaw xhur sħaħ l-isptar. It-termini ta' din l-inkjesta pubblika ġew ippreżentati f'laqgħa tal-midja li saret fil-magħluq l-erba' li għadda. U skont it-termini ta' referenza, din l-inkjesta għandha tinvestiga l-possibilità ta' nuqqas min-naħa ta' xi entità tal-Istat u jekk hemmx regolamenti fil-proċessi tal-bini li jeliminaw ir-riskju ta' korriment. It-termini semmu wkoll allokazzjoni lill-kumpanija Allplast tas-sit li fuq kien qed isiru x-xogħlijiet. Din il-kumpanija hija mmexxija minn Matthew Xkembri u Kurt Boħaġar. Intant feluq is-sena mitqejjed tar-rapport finali tal-inkjesta fuq il-mejda tal-Kamra tar-Rappreżentanti, rekomendazzjonijiet magħmula mill-Bord se jiġu diskussi bejn ir-rappreżentanti tal-Gvern u tal-Oppożizzjoni fil-Parlament. Din l-inkjesta se tkun immexxija mill-Ombudsman attwali Joe Zammit McKeon, mill-Awditur Ġenerali Charles Degwara u mill-espert tal-Qorti Mario Cassar, u l-Bord għandu saħħa jaħtar persuni sabiex jassistuh f'din l-inkjesta. Meta ndirizza lill-midja l-Ministru Jonathan Attard baqa' jgħid li din hija inkjesta amministrattiva u mhux inkjesta pubblika. Intant għalkemm it-traġedja ta' Gian Paul Sofija seħħet f'Diċembru li għadda, għal xhur saħ il-Gvern baqa' jirreżisti li ssir inkjesta pubblika dwar il-każ, tant li saħansitra vvota kontra l-mozzjoni li tresqet fil-Parlament mill-Partit Nazzjonalista.